Bħala parti mis-sħubbija tal-Lvant, il-Ministri tal-Affarijiet Barranin Ewropej iltaqgħu ma' Ministri mill-Armenja, l-Azerbajġan, il-Ġorġja u l-Ukrajna. Hawnhekk ġie diskuss kif jistgħu jkomplu jissaħħu relazzjonijiet ma' pajjiżi ta' dan ir-reġjun. F'din il-laqgħa f'isem Malta kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg li saħaq dwar l-importanza ta' aktar investiment biex tissaħħaħ is-sigurtà fir-reġjun. Wara mbagħad saret laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea fejn iddiskutaw il-gwerra fl-Ukrajna, is-sitwazzjoni fl-Iran u sitwazzjonijiet oħra li għaddejjin bħalissa. Dwar il-gwerra fl-Ukrajna, il-Ministru Borg saħaq li waqt li Malta jkollha il-mandat fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda se tiżgura l-assistenza tkompli tilħaq lil dawk l-aktar milquta minn din il-gwerra. F'din il-laqgħa il-Ministru Ian Borg sostna fuq l-importanza tar-reġjun tal-Mediterran. Aħna rridu nitkellmu fuq il-Mediterran u naraw il-Mediterran bħala post fejn wieħed ikabbar il-prosperità ekonomika, il-konnettività, il-komunitajiet jiġu eqreb ta' xulxin għaliex dan huwa reġjun ta' opportunitajiet. Din il-laqgħa kienet ta' preparazzjoni fl-isfond li din il-ġimgħa se jiltaqgħu l-mexxija tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea fi Brussell fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela.